30 persuna b'diżabilità li minħabba l-pandemija ma setgħux jibqgħu jattendu iċ-ċentru ta' matul il-jum tal-Aġenzija Support ingħataw tablet u internet b'xejn f'darhom sabiex jibqa' jkollhom aċċess għat-teknoloġija u fl-istess ħin ikomplu jintegraw mas-soċjetà b'mod virtwali. Dan propju tħabbar mill-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli u s-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat fejn ġie spjegat li b'investiment ta' 11,000 euro mill-Aġenzija Residenza Malta dawn il-persuni b'diżabilità se jkunu jistgħu jsegwu wkoll sessjonijiet virtwali imħejja miċ-ċentri li s-soltu imorru fihom. Fiċ-ċentru Skill Space f'Taslima, il-Ministru Giulia Farrugia Portelli qalet kif dan l-investiment se jkompli jsaħħaħ il-ħiliet ta' dawn il-persuni anke fejn tidħol l-inklużjoni. Meta nitkellmu fuq inklużjoni wkoll anke fil-mod ta' kif numru ta' residenti tagħna jistgħu jibqgħu għaddejjin bil-skills, bit-tagħlim kollu anke jekk għadhom vulnerabbli u ma jistgħux jiġu fiċ-ċentri tagħna. Min-naħa tiegħu Alex Muscat tenna kif il-flus li ġejjin mill-programm ta' residenza qed jaslu għand in-nies. Il-programmi tagħna ta' residenza għalhekk qegħdin biex minn banda joħolqu il-ġid, nġibu l-investiment barrani dirett, u minnaħa l-oħra naraw li jasal direttament fil-komunitajiet tagħna fejn l-iktar li hemm bżonn. Infatti llum li qed inħabbru huwa għotja ta' ammont ta' tablets u anke internet b'xejn biex l-adolescenti kollha bi bżonnijiet speċjali iżuru jużaw dan iċ-ċentru hawnhekk ikun jistgħu jkomplu anke bl-edukazzjoni tagħhom lil minn dan iċ-ċentru. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-Kap Eżekuttiv ta' Aġenzija Support Ruċi Berras u l-Kap Eżekuttiv ta' Aġenzija Residenza Malta Charles Mizzi li tnejn innutaw il-bżonn ta' investiment simili għal persuni b'diżabilità fi żminijiet ta' pandemija sabiex dawn ikomplu jiżviluppaw f'ħajjithom.